In-nurseries tal-futbol f'pajjiżna qed ikunu mistiedna joħolqu blalen materjal riċiklat, bħal pereżempju kalzetti ħsiena biex jilagħbu bihom minflok ma jużaw ballun normali. Dan biex jieħdu sehem fl-inizjattiva Soktober fix-xahar ta' Ottubru li ħarġu biha l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol, il-Fondazzjoni Inħobb il-Futbol u Missio Malta. It-tfal minn pajjiżi foqra jilagħbu l-futbol bi blalen li jagħmlu huma stess u din l-inizjattiva nħolqot biex tfakkar ix-xahar tal-missjoni dinjija matul Ottubru. Din is-sena Soktober se tiffoka fuq it-tfal fil-bżonn fil-Pakistan. One News tkellem mal-kap tal-komunikazzjoni tal-MFA Pamela Xkembri. Hija qalet li permezz ta' din l-inizjattiva it-tfal se jitgħallmu valuri lil hinn mill-futbol. Qegħdin ninaqdu ma' Missio Malta biex lil dawn it-tfal fejn se jmorru l-ambaxxaturi ta' Missio Malta se nkunu qed nagħtuhom valuri li ma jġibuhomx biss mill-futbol, se jkunu qegħdin jieħdu valuri li inti qed tqajjem kuxjenza li hemm tfal inqas ix-xortjati minnek, il-valur ta' solidarjetà li aħna ngħinu l-ħaddieħor. One News tkellem ukoll ma' Robert Farrugia minn Missio Malta li spjega kif b'din l-inizjattiva it-tfal Maltin li jilagħbu l-futbol jitalmu fuq il-ħajja tat-tfal inqas ix-xurtjati minnhom. Aħna Malta ħanamlu l-istess ħaġa. Ħanamlu dan il-blalen ta' ċarruta ma' nursery se tinħeġġu lin-nurseries jipparteċipaw, nurhom kif jagħmlu dan il-ballun u t-tfal jilagħbu ftit u jesperjenzaw ftit l-uġieħ u s-sofferenza li dawn it-tfal f'dawn il-postijiet li m'għandhom xejn ikunu qed jgħaddu kuljum permezz tal-logħba tal-futbol li tant iħobbu. Wieħed jista' jsib aktar informazzjoni b'rabta ma' din l-inizjattiva fuq is-sit elettroniku missio.org.mt.